kien fit-23 ta' Marzu li għadda meta s-soldat Darren Manġon ta' 30 sena minn Zajtun kien ħanfusa waqt imħatra bejn il-kollegi tijaw. Al-brigadier tal-forzi armati dak li għamil dan is soldat u għall-lob ta' tfal. Tu għanċident sfortunat. Loba ta' tfal, pero ġifiri perswas l-individwu ma kienx maħat maħasep x-kondizjoniet e, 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 jistaw kollu. Jinsisti li dan l-incident mandu x ma x li għamlu l-forzi armati ta' Malta. Soldat parti mux x-xol tijaw mux jikolli l ħanfusa Fizmin li ġara l-incident Daryl kien stazzjonat fl-Aeroport. Kawza tal ħanfusa li bella għamel jim fil-periklu tal-mewt. Nħossu għalih fil-fat natu support il-familja tiegħu kif nistaw, nivizitjaw l isptar għadu għadu il-kondizjoni tijaw imxit ħafna ħafna l-qoddim, madux l bada beda proċess ta' riabilitazzjoni. Dwar dan il-kas kienet infetħet inkjesta mill-Forzi Armati ta' Malta, iżda din miset tkun publikata. Intant il-Brigadier Martin xwirre per-referaw kora traċedja li laqtet l-armata fi frar ta' sentajnilu il-mewt tal-ganer Matthew Psaila li kien għad kellu bis 17 sena. U għamiet fi 16 ta' frar 30 jem wara li kien sapruħu f'difikulta taħt l-ilma għad eżerċizzju militari f'Chedwick Lakes. Il-rapport ta' inkjesta dwar dan l-inċident kien ġi Kien hemm rakkomandazzjonijiet biex tiġi organizzata u daċċej differenti it il-training branch tal-EFM. Dwar dan il-kas, zawd soldati għat ikunu akkużati fil-qorti b'negliġenza u beqti l ta'